Kulħadd tejja, hemm bżonn nagħmlu l-isforzi meħtieġa biex nassiguraw is-saħħa ta' xulxin. Kliem l-Arċisqof Charles J. Scicluna waqt il-quddiesa pontifikali fl-okkażjoni tal-festa ta' San Publiu fil-Knisja Arċipretali tal-Florjana. Festa li tiġi ċċelebrata żewġ tieħdut wara l-Għid il-Kbir u tradizzjonalment tiftaħ l-istaġun tal-festi. Madankollu għat-tieni sena konsekuttiva il-Furjaniżi ma setgħux jiċċelebraw din il-festa tant tal-qalbhom kif imdorrijin jagħmlu, iżda biss b'ċelebrazzjonijiet liturġiċi. Ċelebrazzjonijiet li laħqu l-qofol tagħhom bil-quddiesa mexxija mill-Arċisqof li stqar li bħala nsara rridu nkunu xhieda tal-qawwa tal-Ewkaristija li mhux biss ritwal sagru iżda xhieda tal-ħajja ta' Ġesu fostna. Il-kap tal-Knisja f'Malta qal li quddiem l-isfidi tal-pandemija ma nistgħux ma ndurux lejn Publiu li l-imħabba tiegħu ġabet mewġa ta' fejqan. Bina llum nitolbu l-fejqan u l-ħarsien tal-poplu tagħna. L-Arċisqof kompla li bħalma San Publiu laqa f'pajjiżna lil Apostlu tal-Ġnus meta kien fid-diffikultà biex f'pajjiżna twildet il-fidi nisranija, illum aħna wkoll mistednin nilqgħu lil Ġesu fostna. Wara diversi ġimgħat bil-bibien magħluqin ċelebrazzjonijiet fil-preżenza tal-pubbliku, dan il-ħadd il-knejjes reġgħu bdew jilqgħu fih danhom il-kongregazzjonijiet tal-fidili. Għal din l-okkażjoni il-Knisja tal-Florjana ntramat bil-ħwejjeġ tal-festa, bil-vara artistika tal-qaddis patrun tinħareġ għal qima tal-parruċċani. Għal kuntrarju, it-toroq tal-madwar baqgħu imneżżajn fost id-dieqa tal-Furjaniżi li ttamaw li din is-sena jiċċelebraw il-festa. Fost l-oħrajn preżenti għal din il-quddiesa kien hemm ukoll deputati tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll kunsillieri lokali.